Il-Partit Nazzjonalista ikkonferma li qed iġib it-tribaliżmu politiku qabel is-saħħa tal-istudenti u l-għalliema f'pajjiżna. Dan ġie kkonfermat f'konferenza tal-aħbarijiet dwar il-ftuħ mill-ġdid tal-iskejjel fejn kandidat nazzjonalista stqar kif il-Partit Nazzjonalista m'għandux l-irwol li jgħaddi l-proposti. Il-Partit Nazzjonalista għandu idea tajba tal-proposti li jtressaq. Imma fl-aħħar mill-aħħar kif qalu tajjeb il-kollegi tiegħi ma huwiex kompetu tagħna li f'dan l-istadju anki nagħtu il-proposti tagħna lill-Gvern sabiex imbagħad kif ġara anke f'mumenti oħrajn joħodhom tiegħu u jirkeb fuq il-karru. Fl-istess konferenza tal-aħbarijiet, il-kandidata nazzjonalista Ġuli Zara qalet ukoll li l-Partit Nazzjonalista qiegħed fl-oppożizzjoni dan m'għandux jipproponi iżda jillimita ruħu għal kritika. Dan fil-waqt li meta mistoqsija dwar x'qed jgħid il-COVID team tal-Partit Nazzjonalista hija ma kienx taf kif twieġeb. Rigward proposti tagħna aħna maħniex fil-gvern. Rigward il-COVID Strategy Team dak inħalli fidejn ukoll Clyde għax huwa parti mill-grupp tal-COVID Strategy Team li wkoll kienu ħarġu wkoll bi proposti. Imbagħad qam biex iwieġeb Clyde Puli li nfex biss jattakka lil ġurnalist wara li dan tal-aħħar staqsa jekk il-COVID team li tant ftaħar bih il-kap nazzjonalista Bernard Grech kienx qed jiltaqa'. Waqt dawn l-attakki l-Partit Nazzjonalista li tant jitkellem fuq il-libertà tal-espressjoni u l-protezzjoni tal-ġurnalisti li l-ġurnalist neħħielu kull opportunità li jagħmel mistoqsija supplementari billi nqata' l-mikrofonu tas-sistema online li qed tintuża biex biha l-ġurnalisti isegwu l-konferenzi tal-aħbarijiet tal-Partit Nazzjonalista. Tibqax tinsisti fuq gidba, di tal-COVID team, min fejn ġibta. Jiena ma jidillix li inti tkun mistieden biex tkun taf jekk jiltaqax jew le. Il-COVID team jitkellem regolarment kull jum. Li nibqgħu ngħidu li ma ltaqax u m'għamilx proposti, naħseb li nkunu biss qegħdin nirrepetu gidba. Madankollu dak li Puli sejjaħ gidba kien ikkonfermat mid-deputat nazzjonalista Marija De Guara stess. Dan wara li ftit tal-ġimgħa ilu De Guara ħallitna bla risposta dwar meta l-aħħar iltaqa' l-COVID team tal-Partit Nazzjonalista. Iltaqa' reċentament il-COVID team tal-Partit Nazzjonalista ma tistax tgħidilna jew ilu ma jiltaqa' dan. Naħseb li spiċċat il-pandemija Dr. De Guara ilu ma jiltaqa' l-COVID team tal-Partit Nazzjonalista. Diffiċli tweġibni Dr. De Guara, sempliċement data, forsi l-ġimgħa l-oħra dil-ġimgħa ġimgħatejn ilu ma tistax tgħidli meta.